Il-poplu jrid li fis-saħħa ma jkunx hemm erq. Il-Ministru Edward Cicluna u l-Ministru tas-Saħħa Chris Fearn jafu li l-Ministru Konrad Mizzi żbalja. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt intervista fuq il-programm Net Live wara li aktar kmieni it-tnejn huwa fetaħ kawża sabiex il-kuntratt li bih l-isptarijiet pubbliċi ingħataw lill-kumpanija Vitals jiġi ddikjarat null u l-isptarijiet jiġu lura f'idejn il-poplu. Adrian Delija qal li l-Vitals li għadna sal-lum ma nafux minn hemm warajha fallew iżda gvern baqa' gallerija. Dak li ma minx il-gvern qed nippruvaw nagħmlu aħna, tenna l-kap tal-Partit Nazzjonalista. Jekk l-artana qed tingħata qed tittieħed b'mod ħażin, b'mod illegali, din tkun tista' tiġi lura. U allura tlabt illi dan il-kuntratt skandalus jieqaf, jispiċċa u jitħassar. Dak li m'għamilx il-gvern anka wara l-induna illi lil min għażel fil-bidu kien fallut, ma rnexxiex, dak li m'għamilx il-gvern qed nipprovaw nagħmlu ħana. Kompla li wara li Vitals fallew mill-obbligi tagħhom, il-gvern seta' jieħu l-isptarijiet lura minflok webbes rasu u baqa' għaddej għax għandu x'jaħbi. Mela ħu l-isptarijiet lura, ġib lura dak li huwa tagħna. Il-gvern minflok, il-gvern jisma' webbes rasu baqa' għaddej u naħseb baqa' għaddej għax kellu x'jaħbi, baqa' għaddej għax kien hemm min għandu interess illi dan in-negozju, dan id-dil maħmuġ jibqa' mistur u minflok kellna nkunu aħna. Mistoqsi dwar l-istqarrija tal-gvern, Adrian Delija wieġeb li din l-istqarrija hija ammissjoni li l-gvern falla u qal l-oppożizzjoni mhux kontra l-investiment, tantu hekk li l-kawża saret kontra l-Prim Ministru, il-Gvern u Vitals u Stewart imkien ma jsemmew. U l-alternattiva tajnija, morna dal-għodu ilna ngħidu qabel ma morna l-qorti, ġib l-art lura. Jekk daw li għażilt fallew, jekk daw li għażilt mhumiex tajbin, jekk daw li għażilt ma kinux jafu, mhux tal-li jmexxu, tal-inqas ilestu dawn l-isptarijiet, allura ġib l-art lura, ġib il-proprjetà lura. Dik hi l-alternattiva? Fakkar ukoll li kontrarju għal dak li jgħid il-gvern kienu gvernijiet nazzjonalisti li għamlu l-ikbar investimenti li qatt saru fil-qasam tas-saħħa.